Anke Ġesu sab min ikasbru meta kien agonija fuq is-salib. Kultant nagħmlu hekk ma' xulxin. Inżel minn hemm għalulu. Hekk għedna wkoll uħod minna. Aqbes minn hemm. Nifmu. Meta ħinħuna u oħtna ikunu fuq is-salib. U din ġalna nistaqsu wkoll is-sinifikat tar-ritwali tagħna. Kemm aħna devoti tal-ġimgħa l-kbira u tal-miliet li ġej fuqna. Imma aħna nifmu is-sinifikat profond ta' dak li niċċelebraw. Inti tista' tgħid jiena l-ġimgħa l-kbira taf kemm inħobbahux. U mbagħad tara bniedem ibati u tgħidlu aqbes.